It-temp għall-aħħar tas-sena mistenni li jkun imsaħħab u xogħol b'temperatura grad Celsius iktar minn norma klimatika għal dan iż-żmien tas-sena. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Meteoroloġiku fi dan l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li nnota kif lejlet l-ewwel tas-sena it-temp mistenni li jkun pjuttost imsaħħab b'riħ ħafif u varjabbli ideali għal dawk li beħsiebhom jilqgħu l-2024 waqt iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali li jsiru fil-Belt Valletta jew inkella f'ċelebrazzjonijiet oħra mifruxa f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. Intant l-ewwel jum tas-sena ġdida, jiġifieri nhar it-tnejn, mistenni li jkun ukoll ikkaratterizzat minn temp ftit jew wisq imsaħħab b'riħ ħafif minn nofsinhar il-beach li jsir mill-punent il-beach aktar tard matul il-jum. Bejn il-ħadd u t-tnejn l-ogħla temperatura se titla' sa 18 grad Celsius filwaqt li matul il-lejl it-temperatura mistennija tinżel għal 11 grad Celsius. Fil-ħarsa storika li ngħatat minn dan l-uffiċċju, it-temp mistenni għal dan iż-żmien jikkontrasta ferm dak li esperjenzaw il-Gżejjer Maltin fl-2014, meta ftit qabel it-tokki ta' nofs il-lejl, it-temperatura kienet niżlet sa 2.8 gradi Celsius. Fl-ewwel jiem tas-sena partikolarment fit-2 u 3 ta' Jannar, ir-riħ mistenni jitqawwa xi ftit u jsir ftit qawwi mill-punent il-beach. Minkejja ir-riħ u t-temp imsaħħab, it-temperatura mistennija tibqa' relattivament sħuna bl-ogħla temperatura tvarja bejn 18 u 20 grad Celsius filwaqt li l-inqas tinżel għal 13 il-grad Celsius.